Nistieda nissa lil Daniela Manjon wara lil Noel Galia. Signora President, Honorevoli Prime Minister, Signori, kont sorpriża bl-istedina biex nagħmel dan l-intervent f'din is-sezzjoni tal-Kunsill Ġenerali. Iddeċidejt li nilqaħħa l-ewwel nett għax inħares li l-partiti politiċi f'Malta plenti mhux imtapna tal-politika partiġan. It-tieni raġuni kienet is-slogan magħżul għal dan il-Kunsill Ġenerali, ċoe biex xogħol insaħħu s-solidarjetà. Ix-xogħol dejjem kien għal qalbi, tant li t-teżi tiegħi meta gradwajt bħal avukat kienet studju komparattiv dwar il-ħaddiema żgħażagħ. Kemm li niftakar, ix-xogħol u s-solidarjetà dejjem kienu l-qofol tal-programmi elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-1987 kien xogħol ġustizzja libertà li kien segwit fl-elezzjoni ġenerali ta' wara bis-slogan solidarjetà dejjem u kullimkien. Ma nixtieqx immur ħafna snin lura, iżda missier jifakkar x'kien jgħid il-Perit Mintoff meta kien Prim Ministru, u ċoe li kelli bżonn kont kapaċi nġib l-impjiegi daqskemm kont kapaċi nġib il-flus. Ħaddiem mingħajr impjieg titnaqqaslu d-dinjità tiegħu. Għalhekk, meta gvern jistinka biex fil-pajjiż ikun hemm ix-xogħol, ikun qed jagħmel att ta' solidarjetà soċjali. Nistaqsi, x'iswa li l-kaxxa tal-pajjiż tkun se tinfaqa' bil-flus meta l-ħaddiema li jkunu ridu jaħdmu ma jsibux impjieg? Nisimgħu min jgħid li l-fl-aħħar snin Malta nbidlet għall-aħjar, partikolarment minn kien ilu nieqes għal xi snin. Grazzi għal-gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista f'Malta għandna l-Freeport, għandna l-Aeroport Internazzjonali, għandna Star State of the Art. Saru diversi riformi li kien ilhom is-snin biex isiru u ħafna affarijiet oħra. Iżda x'jiswa dan kollu jekk min ifittex impjieg ma jsibx? Mingħajr ma nkun partiġana bil-fors ikolli ngħid li grazzi għall-viżjoni u l-ħidma tal-gvern immexxi mill-PN iż-żgħażagħ tagħna qed ikomplu jistudjaw aktar għax jifhmu li l-futur tagħhom se jkun aħjar minn tal-ġenituri tagħhom bl-impjiegi ġodda li l-gvern qed joħloq. Il-gvern nefaq miljuni kbar fl-edukazzjoni biex kull min irid jista' jiżviluppa t-talenti tiegħu. Iżda x'jiswa li wieħed jiżviluppa t-talenti tiegħu jekk ma jsibx fejn iħaddimhom? L-investimenti kbar li ġab u għadu qed iġib il-gvern huma l-post fejn il-ħaddiema tagħna, iż-żgħażagħ tagħna jutilizzaw l-edukazzjoni li qed jingħataw. Mhux biżejjed li l-gvern ġab il-kumpaniji li min-naħa tagħhom offrew l-impjiegi kieku meta dawn il-kumpaniji ħabtu wiċċhom ma' problemi il-gvern ħallihom jgħumu weħedhom. Kien att ta' solidarjetà soċjali li l-gvern ġab il-kumpaniji. Iżda kien att ta' solidarjetà soċjali ferm akbar meta l-gvern fl-aħħar snin daħħal idejh fil-but biex għen lil dawn il-kumpaniji li ġew milquta mir-riċessjoni mondjali u b'hekk salva eluf ta' impjiegi. Dan l-att ta' solidarjetà min-naħa tal-gvern tħallas lura lil pajjiż b'interessi tajbin. Dawn il-kumpaniji mejjuna mill-gvern mhux talli ma ketċewx il-ħaddiema, talli uħut minnhom saħansitra żidu l-investiment u l-ħaddiema. Kien hemm ħaddiema li batgħu f'dawk iż-żminijiet diffiċli għalihom u għall-familji tagħhom. Iżda wara sagrifiċċju imxew il-qudiem. Ftit tal-ġranet ilu smajna b'numru ta' ħaddiema li tilfu l-impjieg tagħhom. Nafu li l-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru mhix għaddejja minn żminijiet faċli u allura hemm ħaddiema tagħha u l-familji tagħhom li jinsabu nkwetati. Ma nistax meta qed niddiskutu x-xogħol u s-solidarjetà ma nagħmilx appell qawwi u b'saħħtu lil gvern biex bħalma għamel ma' ħaddiem oħrajn fil-passat viċin jerġa' juri bil-fatti s-solidarjetà tiegħu ma' dawn il-ħaddiema.
Super Ministru, Onorevoli Ministri, irrid infakkarkom fi kliem Kristu meta qal, kull ma tagħmlu ma' wieħed mill-iżgħar fost ħuti tagħmluh miegħi. Smajna riċentament li fl-ewwel tliet xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret b'aktar minn 2%. Proset. Smajna li l-qgħad f'April niżel għal ftit aktar minn 6%. Proset ukoll. Dan sar meta nafu x'qed jiġri fl-Unjoni Ewropea f'pajjiżi ferm akbar minn Malta. Iżda dawn iċ-ċifri x'tifsira jkollhom għal dawk il-ħaddiema li għadhom kif tilfu l-impik u għall-ħaddiema tal-Air Malta? Assolutament xejn, jekk il-Gvern ma jurix bil-fatti s-solidarjetà sħiħa tiegħu magħhom kif diġà għamel ma' ħaddiema oħrajn. Sinjuri, ix-xogħol dejjem kien l-aqwa għodda ta' solidarjetà. Il-Gvern dejjem qal li neħħa s-sussidi biex naffaqhom fatti soċjali ta' solidarjetà mal-familji Maltin fosthom ix-xogħol. L-ħaddiema li għadhom kif tilfu l-impik u l-ħaddiema tal-Air Malta qed jistennew li mingħajr telf ta' żmien jiġi pruvat lilhom mill-Gvern li ta' bil-ħaq bix-xogħol insaħħu s-solidarjetà. Grazzi. Grazzi Daniela.